Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Grazzja lilkom muslimin Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. Ninsamu fl-aħħar jum qabel il-festa tal-Absi tal-tluħ tal-Mulej fis-sema, fil-waqt li qed inkomplu ngħixu n-novena tal-Ispirtu Santu bitħejja l-festa ta' Pentekoste li ninsabu fit-tielet jum. Għalhekk biex ngħixu tajjeb din l-Ewkaristija anke bix-xewqa li nirċievu l-Ispirtu Santu li jitqajjem fina din il-qawwa li huwa tagħna fil-Magħmudija fil-Griżma jew narfu l-ħtijiet tagħna nitolbu maħfra lil Alla għalihom. Dawl ta' kull min jemmen fik, mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik, Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna, jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudies għal ruħ Viktor, Nancy u Vincent Buħaġar. Nitolbu. U Alla, li ben tiegħek qabel ma tela fis-sema, oġbu jwiegħed l-Ispirtu Santu lill-Appost għamel li kif huma rċivew kull xorta ta' doni ħalli jxerdu t-tagħlim tas-sema, hekk ukoll aħna nirċievu minn għandek id-doni tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, mikejx jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li għadda ftit ta' żmien f'Antjokja, Pawlu telaq u qagħد idur fil-post għal ieħor fl-art tal-Galazja u Friġja, iwettaq id-dixxipli kollha. Wieħed ludi mill-Lixandra jismu Apollo wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref l-Iskrittura. Kien mgħallem fit-triq tal-Mulej u kien jitkellem b'ħeġġa kbira u jgħallem fuq Ġesu. Għad li kien jaf biss bil-Magħmudija ta' Ġwanni. Dan beda jitkellem biqlubija kbira fis-sinagoga. Priscilla u Akwila semgħuh, ħaduh magħhom u fissrulu t-triq ta' Alla iktar bir-reqqa. Billi juriet imur l-Akja, Akaja, l-aħwa għamlulu l-qalb u kitbu lid-dixxipli biex jilgħuh. Meta wasal hemm, bis-saħħa tal-grazzja li kellu, kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu hemmnu. U bil-qawwa kollha kien jagħlaq ħalq il-lut quddiem kulħadd billi jurihom mill-Iskrittura li Ġesu hu l-Messija. Il-kelma tal-Mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Popli kollha ċabxbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla, għax il-Mulej loli u tal-biża', sultan kbir fuq l-art kollha. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Għax Alla u s-sultan tal-art kollha, għannulu bis-sena għanja sabiħa, isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron mqaddes tiegħu. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Jinġemaw l-kbarat tal-popli mal-popli ta' Alla ta' Abram, għax ta' Alla u mal-kapijiet tal-art, u floli fuq kulħadd. Flimkien, alleluja, alleluja, alleluja. Inqumu bil-wieqfa, alleluja, alleluja.
Alleluja. Alleluja. ħriġt minant il-missier u ġejt fid-dinja, sa nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Alleluja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi. Itolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan qedtulkom bit-tixbijat. Għattasal sija meta ma nkellimkomx iktar bit-tixbijat, imma bil-miftuħ inħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx li jien nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt mingħand Alla. Rixt mingħand il-missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Il-kelma tal-mulej. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx jien nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess iħobbkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt mingħand Alla. Fil-Vanġelu tal-lum komplejna nisimgħu id-diskors, l-aħħar diskors ta' Ġesu qabel il-passjoni. U Ġesu qed jgħid lill-apposti se jiġri wara. U f'dan il-vers li smajna li naħseb li huwa dak li jagħmel sintesi tal-Vanġelu tal-lum. L-enfasi fil-fatt li il-missier mhux iktar ħajħobb biss lill-liben tiegħu allura lil Ġesu. Imma permezz tiegħu grazzi għal fatt li hu kien se jmut u jqum mill-imwiet, se jmut għalina jqum mill-imwiet, se jibda jħobb lilna. Di xi ħaġa sabiħa ħafna. Millum il-qudiem allura grazzi għal Ġesu aħna wkoll nistgħu nkunu uliet Alla. Dak li jgħixna fil-Magħmudija kif smejna fl-ewwel qari tal-lum, Apollo li kienet jagħmel ħidma importanti fil-Knisja kien għadu ma jafx bil-Magħmudija li ta' Kristu. U dik kienet iċ-ċavetta ta' kollox, għax grazzi għal Magħmudija ta' Kristu li tagħna Kristu, aħna nistgħu nipparteċipaw fih u nissejħu uliet Alla. Allura dan id-don il-kbir li rċevejna grazzi għal Ġesu Kristu, aħna tassew uliet Alla, aħna nistgħu ngħidu lil Alla Abba, Papà, kif jgħid San Pawl f'partijiet oħra mill-littri tiegħu. Tajjat lill-Alla Abba mhuwiex dritt, hija xi ħaġa li ġiet mogħtija lilna bħala rigal, għax aħna bnedmin u Alla l-għaqda tagħna bejnna u bejn Alla seħħet permezz ta' Ġesu Kristu. Nistgħu ngħidu lill-Alla Abba, Papà, u jħobbna. Hekk smajna fil-Vanġelu tal-lum mhux biss għax iħobb lill-Ibnu Ġesu Kristu, imma grazzi għall Magħmudija li rċevejna iħobb lilna bħalma jħobb lill-Ibnu. Jew għalhekk napprezzaw dan ir-rigal dejjem iktar. Dan ir-rigal nistgħu ngħixuh grazzi għall-Ispirtu Santu u jgħid mid-doni l-kbar li jagħtina l-Ispirtu Santu hija l-fatt li nistgħu ngħidu lil Alla Abba kif jgħid San Pawl. Grazzi għall-Ispirtu ta' Kristu li jammar fina, aħna nduru lejn Alla u ngħidulu Papà. Allura ejjew napprezzaw u nixxenqu għal dan id-don li rċevejna u nixxenqu li jikber iktar dejjem fina, għax imbagħad min jgħajjat l-Alla Papà jgħix bħala iben ta' Alla. Il-pass li jmiss huwa jkun dan. Ġifieri l-ewwel narfu li aħna uliet, imbagħad ngħixu ta' uliet. U nitolbuh lil Alla allura permezz tal-Ispirtu Santu jagħtina l-qawwa li ngħixu tassew bħala uliet Alla. Nilqgħu l-istedina ta' Ġesu fil-Vanġel u nduru lejn Alla missierna biex jisma' dawn it-talbiet li sejrin nagħmlulu. Bil-fidi fl-isem ta' Ġesu Kristu Ibnu aħna ngħidu ismana nitolbuk mulej. Ismana nitolbuk mulej.
biex l-Ispirtu Santu jnissel il-għaqda f'dawk il-pajjiżi fejn hemm it-tensjonijiet bejn poplu u razzes differenti, nitolbu. Biex ir-reliġjużi li huma konsagrati f'ħajja kontemplattiva jidħlu quddiemek mulej għal ħtiġijiet tad-dinja, nitolbu. Biex aħna nitalmu nitolbu kif jgħidilna Ibnek Ġesu li jħeġġiġna nduru lejk missier bil-fidi fl-isem qaddis tiegħu, nitolbu. Fiskit irresqu l-mulej it-talbit tagħna. U Alla, inti l-missier tagħna u aħna l-membri tal-familja tiegħek. Iftaħ l-imħuħ tagħna biex nagħtu widen għall-kelma ta' Ibnek il-Għażiż u għatina qalb kbira li fija jitlob l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bi Kristu Siedna. Amen. Imbirek int mulej Alla tololin kollu għax ftibidek tajtna l-imbit li din nofrulek, frotta d-dirja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' l dejjem quddiemek. Bi Kristu Siedna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżoħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għax il-mulej Ġesu, is-Sultan tal-Glorja, rebbieħ fuq il-mewt u id-dnub fost l-aġeb tal-anġli tela fl-għoli tas-smewwiet bħala l-medjatur bejn Alla u l-bniedem li mħallef tad-dinja u l-mulej tal-eżerċit. U tela mhux biex jitbiet miċ-ċokon tagħna, iżda biex aħna l-membri tiegħu inqawwu qalbna li aħna wkoll qed immorru warajh fejn mar qabilna hu ir-ras u l-bidu tagħna. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret ma' kullimkien fid-dinja, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek qaddis. Qaddis, qaddis, mulej Alla tal-eżerċit, smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, sanna fl-għoli tas-smewwiet, birek minn ġej f'isem il-mulej, sanna fl-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerta bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Krist. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qassam tal id-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċ reġarat il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u għal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demm tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Ħabru l-mewt tiegħek mulej, xandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex ngħaduk. U biċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nidu semm il-ġisem u bid-demm ta' Krist. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox f'timkien mal-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom islim tiegħi, la tħarix nennubietna. Iżda ħares lejn il-fili tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jient trid fija, int li tgħix bis-salta, għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. ħaruf ta' Alla. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
imbirek mulej għal dejjem u imbirek li sem għaddis miegħek. Alleluja, alleluja. Int li ħlaqti sema u l-ard, Alla kbir mulej indallaloni, Sultan qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis miegħek. Alleluja, alleluja. Salvatur li bdejtna l-kol, int li tina ħajja u tama ġdida. Għaddis qawi, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis miegħek. Alleluja, alleluja. Int mulej li tħobna l-kol, ħares lejna bħarsa kollha ħniena. Kollok tjiba, tkun imbirek mulej għal dejjem, u imbirek li sem għaddis miegħek. Alleluja, alleluja. Preżenza tal-Ispirtu Santu, l-istess Spirtu li jatina l-qawwa li ngħidu lill-Alla missier, tpoġġi fina l-frott tiegħu, ħalli fina l-frott tiegħu f'dan it-tielet jum. Ejjew nixxenqu għall-frott tal-paċi, wieħed mill-frott tal-Ispirtu Santu. Kemm aħna li hawn preżenti, kemm l-oħrajni intom li tinsabu mawdin magħna anki bl-internet, ejjew nixxenqu għall-frott tal-Ispirtu Santu li huwa l-paċi. Il-milja tal-ġid kollu, l-esperjenza tal-preżenza ta' Kristu fil-ħajja tan-nisrani twaslu biex jaħdem biss għall-paċi, għax ħenjin dawk li jġibu l-paċi għax huma jissejħu ulied Alla. Dawwa l-mulej il-fema tagħna biex nagħmlu dejjem emil ta' ġid, ħalli nħabirku bla eda għal dak li hu l-aħjar u hekk naslu biex nissieħbu għal dejjem fil-misteru tal-għid bi Kristu Sjedna. Amen. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh tifkira tiegħu ikun jiswilna ħanikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sjedna. Amen. Il-mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu.